Ix-Xemxija, lokalità li tagħmel parti mill-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar, illum qed titħalla fi stat ta' telqa. Bosta toroq u bankini ilhom għal snin twal imkissrin u sfrondati. U konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju tal-Partit Laburista f'San Pawl il-Baħar Neville Gafa qal li minħabba l-abbandun li qed titħalla fiha, ix-Xemxija qed tonqos fil-valur tagħha bħala lokalità. Ir-residenti qegħdin ibatu frott ta' dawn it-toroq li jinsabu fis-stat diżastruż. Nappellaw aħna kemm lill-Kunsill Lokali mmexxi minn Maġġoranza Nazzjonalista kif ukoll il-Gvern ċentrali sabiex malajr kemm jista' jkun jieħu ħsieb dan il-villaġġ tax-Xemxija ħalli l-għajxin livell ta' għajxin tal-residenti ta' hawnhekk jitjieb u jmur għall-aħjar. Il-kellim ewlieni Laburista l-Gvern Lokali Stefan Bontempo spjega kif iż-żar mas-sit li qabel kien imsejjaħ Mistra Village u llum huwa fi stat perikolus. Stefan Bontempo qal li l-komunitajiet residenzjali, turistiċi kif ukoll kummerċjali jeħtieġilhom attenzjoni matul is-sena kollha u dan huwa x-xogħol li wieħed jistenna mill-Gvern. Temm jgħid li l-Partit Laburista ser jimpenja ruħu li jagħti l-aqwa servizz lil din il-lokalità.